Feluq sninu, Ramiro jiċċelebra il-ħajja b'mod differenti. Dan hekk kif wara snin twal ta' kuraġġ irnexxielu jeleb il-marda tal-kanċer. Ta' 3 snin biss il-ġenituri ta' Ramiro saru jafu li kellu l-lukemja u minn hemm bdiet it-triq tant diffiċli. Iżda llum li rnexxielu jirbaħ din il-ġlieda, Ramiro għat-tieni sena organizza mixja b'risq il-Carl Vella Foundation. Ramiro tkellem ma' Net News ftit qabel bdiet il-mixja u ammetta li wieħed mill-aktar diżappunti tiegħu hu li meta hu kien fil-bżonn tal-għajnuna tommu missieru ħutu iċċaħdu mill-ġenituri tagħhom għax kienu qegħdin jgħinuh jiġġieled il-marda tal-kanċer. L-iskop huwa Carl Vella Foundation jgħinu lil raba tal-pazjent. Tagħmel ħafna ġietien għaddejt minnha meta kont żgħir, kelli kanser jiena u ħuti kienu jiġu warbin. U dejjem kont tħossa tara l-ħutek manna nitu tzijiet, u inti dejjem hemm kulħadd għajneħ fuq u ħutek kien warbin. Carl Vella Foundation issa tagħmel ġid ma' dawn in-nies ukoll. Ramiro għażel il-Carl Vella Foundation għaliex din tipprovdi sapport psikoloġiku u edukazzjoni lil tfal li jkunu qegħdin familja li għandha xi membru marit bil-kanċer. Tkellimna ma' Ramiro li stqarret magħna kemm importanti li jkollok lil xi ħadd jappoġġja lil familja f'sitwazzjonijiet daqstant diffiċli. Aħwa, dejjem mazzijiet u hekk. Carl Vella llum il-ġurnata aħna dejjem biżżejr ukoll bħalissa, illum il-ġurnata għand it-tielet wieħed jibbenefika mill-Carl Vella wkoll. Ġifieri it-tnejn l-erba' u l-ġimgħa jkollhom jintaqgħu u jkollhom ħafna attivitajiet u hekk foħħar, jitalmu l-affarijiet tal-iskola u hekk. Ifhem, qed jagħmlu ħafna ġietu. Issa li Ramiro jinsab aħjar organizza mixja biex jgħin lil ħaddieħor li llum qegħdin fis-sitwazzjoni li kien hu. Nagħmlu mixja l-Carl Vella Foundation minn hawn sal-Bejja ta' St. George minn Manuel Island, u mbagħad wara minn irid jisejjaq biss jom, jien nagħmilha bħala sagrifiċċju lejn dawn in-nies. Attendit ukoll il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca li ltaqat mal-persuni li ġew biex jgħinu din il-kawża ġusta u mxewwa sal-Bajja ta' St. George. Iż-żgħażagħ li ħadnu dal-valur li jaħsbu f'ħaddieħor għandhom ikunu t-tama tagħna għal-ġejjieni fejn nirringrazzjaw l-Alla nħarsu lehom bħala il-persuni li se jkomplu ħeġġu biex il-valur li ta' dak li jiena importani minn ħaddieħor jibqa' ħaj fostna. Qabel it-tluq minn Manuel Island ma setax ma jonqos il-kant ta' ferħ feluq snin Ramiro li wara dawk iż-żminijiet diffiċli illum jinsab b'saħħtu u lest biex jgħin lil ħaddieħor. Happy birthday